Fl-2025 ġew irreġistrati l-inqas każi ta' serq mill-1998 il hawn. Riżultat iżjed sinifikattiv meta wieħed iqis li minn 27 sena ilu mhux biss kibret ferm il-popolazzjoni u l-ammont ta' turisti li jżuruna, iżda anke kull attività ekonomika lanqas biss titqabbel ma' dawk iż-żminijiet. Dan ikompli jżid ma' suċċessi li pajjiżna kiseb fl-ordni fil-pajjiż fejn bis-saħħa tal-investimenti kbar li saru għadhom isiru fil-korp tal-pulizija naqqas ir-rati ta' kriminalità fl-aspetti kollha tagħha. Tant li llum Malta jikklassifikata mal-aktar 12 pajjiż sigur fid-dinja skont il-World Justice Project Rule of Law Index. L-aħħar riżultati relatati ma' każi ta' serq joħorġu minn tweġiba li taf fl-aħħar jiem il-Ministru responsabbli Byron Camilleri wara mistoqsija parlamentari tad-deputata Laburista Davina Samut-Healey. Jirriżulta li fit-12 xahar tal-2025 kien hemm 4405 każi ta' serq li wkoll huma nofs dawk irrapportati fl-aħħar sena sieħa ta' Gvern Nazzjonalista l-2012 meta dak iż-żmien kien hemm 8721 każ irreġistrat. Iżjed minn hekk, iċ-ċifri uffiċjali relatati mal-1998 sal-lum li ġew ippreżentati fil-Kamra tad-Deputati uraw li l-ammont ta' serq hemm kuntrast qawwi mal-bidu tas-seklu l-ġdid. Fil-fatt, bejn l-2000 u l-2006 Malta rreġistrat l-ogħla livelli ta' serq b'medja ta' iżjed minn 10,000 każ fis-sena taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Minn dak iż-żmien l-hawn, iżda din ix-xejra ġenerali kienet waħda ta' tnaqqis gradwali u sostnut. Sakemm is-sena li għaddiet wasal biex l-ammont ta' serqiet irreġistrati jkun inqas mis-snin tal-pandemija tal-COVID-19, jiġifieri mill-2020 il quddiem meta prattikament kulħadd kien imsakkar ġewwa u kull attività kienet ukoll wieqfa kkawża tar-restrizzjonijiet tas-saħħa. Il-Ministru Camilleri rrimarka li dawn iċ-ċifri inkludu kull tip ta' serq anke ta' valur baxx u għalhekk jagħtu stampa realistika u komprensiva tas-sitwazzjoni kriminali ta' pajjiżna. Fl-istess waqt, enfasizza li dan is-suċċess ma jfissirx li l-ħidma tieqaf u issa qed jiġu indirizzati anke realtajiet ġodda bi strateġiji ċari, b'enfasi partikolari fuq il-prevenzjoni u l-adattament għal forom ġodda ta' kriminalità.